Minkejja li Lillian Xiberras m'għandix wisq kodba taħt isimha, il-ġabrit ta' poeżija tagħha jirrappreżentaw vuċi importanti fil-mixja poetika ta' pajjiżna. It-tim tagħna ltaqa' ma' Dr. Emanuel Mifsud sabiex jifhem aħjar is-siwi tal-poeżiji ta' Lillian. Għandi żewġi isawwatni, kelli ibni daħaq bija, kelli saħti ħaduwili badejt mindu kont tarbija. Fit-tfuliti jien kont naħdem ġolloliqi u fid-dar, naħsel ħwejjeġ għall-Ingliżi, nagħti saħħti lejl u nar. Lillian Xiberras insibuha diġà qiegħda tikteb fis-snin 70 u l-iktar ħaġa li tispikka għall-inqas fil-fema tiegħi fil-poeżija tagħha, partikolarment dik bikrija, hija l-attitudni feminista tagħha, imma terġa' il-feminizmu ta' Lillian Xiberras huwa differenti minn dak ta' poeti nisa oħrajn ta' żmienha u ta' warajha, il għaliex hi ideoloġikament hija persuna xellugija u fil-fatt nistgħu jekk irdu intuha tikketta l-kemm forsi mhux daqstant moda llum il-ġurnata, imma Lillian Xiberras hija poeta li hija feminista marxista. Il-ħsieb tagħha jimxi fuq dawn iż-żewġ binarji u jagħmilha dak is-sens jagħmilha poeta pjuttost unika fl-istorja letterarja tagħna. Ġozi City sibt imħabba kienet tfur, isa nixxija. Kienet dnub imma widbuni, titlef ruħek friħ ta' sija. Meta kbirt qabdu żewġuni ħelsu minni l-ġenituri tqalt, wellit kabbart u tmajthom, issa sfajt qisni d-duluri. Naturalment bħala feminista speċjalment fl-ewwel stadju tal-karriera tagħha se nsibu diskors li għandu x'jaqsam ħafna mal-ħajja tal-mara, mal-mod kif il-mara ikollha tħabbat wiċċha mal-ħajja ta' kuljum u allura tieħu kwistjonijiet illi huma biex ngħidu hekk mill-ħajja tan-nisa mill-punto di vista tal-mara. Ovvjament se nsibu wkoll it-tema marxista dejjem immexxija mill-ħsieb xellugi, id-diskors dwar il-ħaddiema nisa partikolarment. Jidhirli illi iktar riċenti il-poeżija tagħha saret aktar personali. Insibu pereżempju kitbiet dwar il-familjari tagħha, dwar il-relazzjonijiet tagħha. Imma wkoll xorta waħda jibqa' dak l-impenn anka forsi impenn ambjentalista aktar minn qatt qabel, barra l-fatt li hija persuna li tikteb ħafna wkoll fuq l-elementi tan-natura illi idawruha u spiss titratta dawn is-suġġetti wkoll. Għandi żewġi isawwatni kelli ibni daħaq bija, kelli saħħti ħaduwili batejt mindu kont tarbija. Jekk ħriġt ilha għal darb'oħra b'żewġi qiegħed u bla ħabba, ħarġu r-ramm mill-bwiet bl-inforra, issa tara kif jitrabba. Jekk xi darba ħriġt nirrabja minn fuq dan il-bejt qampina, kienu jiġu erwieħ twajba jippritkaw l-alla tal-ħniena. Jiena naħseb illi għad irridu nistħarġu sew il-poeżija Maltija illi għandha din il-lema xellugija li ideoloġikament hija militanti imma hija espliċita fl-ideoloġija tagħha. U naħseb illi fil-każ ta' Lillian Xiberras bħal poeti oħrajn għad iridu forsi nindagaw aktar dan il-ħsieb marxista tagħha. Waqt il-lejl sikwit qed newden
għaliex ħajti imbatija meta nara lil ħaddieħor b'xogħli u flusi igawdiha. Għandi żewġ triqat mnejn nażel, jew imbus lit li titmani, jew flimkien man-nisa l-oħra naqqat ponn f'wiċċ min jerdani. Għandi żewġi isawwatni, kelli ibni daħaq bija, kelli saħħti ħadu ili, batejt mindu kont tarbija. F'pajjiż tas-sew bilingwi, nistennew li l-Malti u l-Ingliż jintużaw f'korrispondenza uffiċjali u fil-kampanji edukattivi u pubbliċi, fil-formoli u fil-fuljetti li jitqasmulna u f'avviżi oħra. It-tim tagħna ltaqa' ma' Thomas Patch sabiex jistħarreġ aħjar il-qagħda tal-bilingwiżmu f'Malta u l-ħidma li qed issir f'dan il-qasam. Bilingwiżmu nifhmu pajjiż bħal Malta li fih għandek aktar minn lingwa waħda użata. Għandek żewġ lingwi, bilingwiżmu għalhekk bi għax qed jirreferi għal żewġ lingwi. Għandek il-Malti u l-Ingliż li huma użati f'livell uffiċjali. Qabel xejn għandek il-Kostituzzjoni li qiegħda tagħti status lill-Malti bħala lingwa nazzjonali, imbagħad qed tagħmlu uffiċjali wkoll flimkien mal-Ingliż. Issa mhux biżżejjed nieqfu ma' dak li tgħid il-Kostituzzjoni, ma' dak li nsibu fil-liġijiet tagħna. Importanti li dak li hemm miktub fil-liġi jissarraf fil-prattika. Mela jixraq ħafna illi jekk inti iddur madwar pajjiżna tkun imdawwar biż-żewġ lingwi uffiċjali tagħna, bil-Malti u bl-Ingliż. U din qabel xejn trid issir permezz tal-senjaletika ta' madwarna, it-tabelli ta' madwarna, l-stickers illi naraw madwarna, tajjeb illi dawn ikunu rifless ta' dak li huwa uffiċjalment pajjiżna, bilingwi. Il-Kunsill qed jaħdem ħafna flimkien mal-Gvern fuq proġetti infrastrutturali. Hawn nifosthom pereżempju il-ċentru tal-onkoloġija, illi hemmhekk ħdimna biżħab ma' nies esperti fil-qasam mediku biex fassalna tabelli biż-żewġ lingwi. U allura meta tmur f'dak l-isptar tħossok aktar f'Malta il għaliex qed tara madwarek iż-żewġ lingwi. U għaliex importanti da? Importanti wkoll għaliex indirettament inkun qiegħed jinfluenzana kif. Jekk inti ħaddur mal-postijiet pubbliċi u ħatara pereżempju administration biss miktuba, huwa ovvju illi inti dik ħad tidħollok u tibqa' tuża administration u amministrazzjoni bħala kelma ma tużajjix. L-istess pereżempju ħruġ u dħul, entrance u exit. Importanti ħafna illi il-Malti jidher mal-Ingliż ikun viżibbli aktar madwarna mhux biss biex nirriflettu dak illi hemm fil-liġi, imma biex insarfu fil-prattika dak illi aħna. Proġetti oħra li ħadem il-Kunsill apparti l-ċentru tal-onkoloġija qed jaħdem bisħab mal-Ministeru tal-Ambjent fuq il-tabelli tal-parks, jaħdem ukoll it-tabelli tal-Esplora, li hemmhekk saret biċċa xogħol tajba ħafna mill-ġdid għaliex għandek il-Malti żviluppat fil-qasam xjentifiku, dik hija xi ħaġa tajba għal-lingwa. U għandek anke tabelli oħrajn pereżempju fiċ-ċentri tas-saħħa. ċentri tas-saħħa li qed jiġu rinnovati qed jitwaħħlulhom tabelli biż-żewġ lingwi biex il-Malti u l-Ingliż ikunu dejjem aktar viżibbli madwarna. Huwa importanti li anke għal barranin li jgħixu fostna li jkunu jafu il-Malti, jkunu jistgħu jikkomunikaw bil-Malti magħna, jikkomunikaw b'Malti bażiku. U tabella, sempliċement tabella, tgħinhom ukoll biex jambjentaw aħjar ruhom f'pajjiżna. Aħna nixtiequ ħafna li b'mod standard, kull proġett infrastrutturali li jkun se jsir f'pajjiżna ikun qed japplika dan il-prinċipju tal-bilingwiżmu, illi jekk għandek senjaletika, jekk għandek tabelli f'dan il-post, jintużaw iż-żewġ lingwi fihom. Nixtieq ukoll il-Gvern li meta jniedi kampanji pubbliċi, kampanji edukattivi maħsubin lokalment, juża wkoll jammidhom b'ismijiet bil-Malti. Pereżempju għalfejn Sort It Out, għalfejn Green Your Life. Dawn l-ismijiet huma sbieħ għal kampanji barranin, imma f'Malta jixraq li mal-isem bl-Ingliż ikun hemm primarjament isem bil-Malti, isem lokali. Kemm hu sabiħ pereżempju r-Restawra Darek, illi inti għandek proġett tal-Awtorità tal-Ippjanar mammet bl-isem bil-Malti. Il-Kunsill joffri s-servizzi tiegħu anke lil privat.
jekk hemm entitajiet u kumpanniji li jemmnu f'dan il-prinċipju tal-bilingwiżmu li l-Malti jużawh mal-Ingliż, juruh jagħmluh viżibbli aktar mal-Ingliż, aħna idejna miftuħin nilqawhom biex naħdmu magħhom. Aħna lesti li nkunu qegħdin hemmhekk bisħab magħhom biex ngħinuhom fejn tidħol terminoloġija, anke għax il-Kunsill għandu kumitat speċjalizzat fuq it-terminoloġija, u nkunu nistgħu ngħinuhom ukoll fuq kif juru ż-żewġ lingwi, illi l-Malti jkun fuq u l-Ingliż jiġi taħtu, jew li l-Malti jkun fuq ix-xelluk u l-Ingliż jiġi fuq il-lemin. Anke nidħlu f'dak l-aspett biex kemm jista' jkun il-ħaġa tkun standardizzata minn post tal ieħor dejjem inti tara ż-żewġ lingwi preżentati b'mod pulit u b'mod li inti xorta waħda tista' tifhem u taqra mingħajr diffikultà iż-żewġ lingwi. Is-sena tal-Majjistra, mill-kura tal-om sa dik tat-tarbija, hija fost l-eqdem snajja li wieħed jista' jaħseb fihom. It-tim tagħna ltaqa' mal-infermiera u riċerkatriċi Janice Caruana sabiex jitkixxef aktar dwar ir-reġistru tal-qwiebel. Il-kelma majjistra minna nifis qed tindika persuna li għandha ċertu erf li qed tipprovdi tagħlim lil ħaddieħor. Fil-qasam tiegħi il-majjistra tista' wkoll tiġi rreferuta bħala l-qabla. Il-qabla ġejja mill-lingwa Arbija waqt li l-kelma majjistra ġejja mill-lingwa Taljana. Fil-Malti tnejn jintużaw biex jirreferu l-istess persuna u tnejn ifissru l-istess. Bażikament it-twelid fil-passat l-ommijiet ma kienx normali l-ommijiet imorru l-isptar. Għalhekk daw kienu jsejħu l-majjistra. Il-majjistra kienet tkun taf l-omtu li tqala kważi kollha għaliex il-majjistra kienet tkun magħrufa mar-raħal u kulħadd kien ikun jafża li wasal biex iwellet. Parti mix-xogħol tagħha kien li tagħti l-edukazzjoni u tagħlim u tipprepara l-om għal twelid id-dar. Meta jasal il-waqt il-majjistra kienu jsejħula tiġi d-dar tal-om u kienet tgħinha twellet fl-ambjent familjari tagħha. Wara twelid jekk kollox imur sew, il-majjistra kienet tkun dik il-persuna li tmur mal-missier għal mammudija. Ovvjament f'Malta fi żmien il-gwerra mhux dejjem kienu possibbli li l-om twellet id-dar. Għalhekk xi drabi il-majjistra kellha timprovvizza biex tajn l-om twellet kemm fix-shelters kif ukoll f'diversi postijiet oħra bilan li tkun protetta waqt xi air raid jew attakk mill-ajru. Il-ħidma tal-majjistra meta kienet tassisti twelid fil-komunità Maltija fis-seklu 20 m'għadix issir. Għalhekk hemm diversi kliem Malti li kien jintuża biex jirreferi għall-oġġetti li kienu hemm fid-dar bi preparazzjoni għat-twelid. Fost dawn l-affarijiet ħafna minnhom illum ma jintużawx bħal lampa tal-petrolju, tolboj, lavaman, trepit u diversi oġġetti mediċi oħra li llum m'għadhomx jintużaw jew ħadu isem ieħor. Bħal pompa tas-sider u hemm diversi kliem ieħor li llum ma tantx għadu jintuża bħal treddieħ, tqanżieħ, ħlas, twelid u kliem ieħor simili relatat ma' dan il-mistier. Hemm riskju kbir mhux li tintilef biss it-terminoloġija ma sfortunatament ma' żmienha u Malta intilfet ukoll is-sena tal-majjistra meta kienet tassisti twelid fil-komunità. Ħafna kliem li kien relatat dak iż-żmien u ħafna mill-prattiċi li konna nużaw fi żminijiet fis-seklu 20 bil-majjistri ovvjament illum intilef għax it-twelid qed isir l-isptar. Għalhekk it-tagħlim sar differenti, il-kliem huwa differenti, l-għodda differenti u hija sena kompletament differenti minn ta' qabel. Fil-ktieb tiegħi il-majjistra twelid fil-komunità Maltija fis-seklu 20 ġbar diversi esperjenzi kemm tal-ommijiet kif ukoll tal-majjistri li rakkuntaw li xi tfisser u kif kien ikun twelid id-dar. Mhux biss it-twelid iżda wkoll xi preparazzjoni kienet issir waqt it-tqala u wara tqala sal-mammudija. Ovvjament, ma dan kien ksib diversi dokumenti autentiċi u għamilt diversi riċerki fil-arkivi u biblioteki ħalli nkun nista' nsaħħaħ l-argumenti tagħhom u hekk nkun nista' nesponi dal-mistier li intilef
u fl-aħħar mill-aħħar nagħti il-majjistri li għamlu daqstant ġejt magħna u mal-ġenerazzjoni ta' qabilna li dan ix-xogħol kollu għadu mhux magħruf biżżejjed mas-soċjetà Maltija. Ninqeda bil-Malti hija app oħra li tnedit fix-xhur li għaddew. Din id-darba sabiex tiffaċilita l-komunikazzjoni bil-Malti fil-ħajja ta' kuljum. It-tim tal-Sinna ltaqa' ma' Anna Vassallo, wieħed mill-imħuħ wara din l-app sabiex jistħarreġ aħjar il-funzjoni tagħha. Ninqeda bil-Malti huwa proġett diġitali li jservi ta' għajnuna għal dawk l-itfal, jista' jkun kbar ukoll imma jadatta sal-iktar tfal li huma barranin u ġew Malta u qegħdin jitgħallmu l-Malti. Li ħafna minnhom forsi jkunu ġew Malta m'għandhomx idea ta' frażijiet jew kliem bil-Malti u l-app Ninqeda bil-Malti ħatkun qed tgħinhom biex litteralment jinqdew bil-Malti għaliex fiha frażijiet mid-dinja mill-ħajja ta' kuljum. Mela għandek kliem forsi u frażijiet marbutin ma' kif iħossuhom ma' l-emozzjonijiet tagħhom ma' kif tinqeda meta tmur tixtri. Mela tistaqsil tal-ħanut pereżempju kemm jiswew ċertu affarijiet. Forsi qed tinqeda kif inti ħadd timxi fit-triq qed tistaqsi għal direzzjoni mela fejn toqgħod jew kif se tmur. Ma ħassib ukoll pereżempju relatati mal-qasam tal-mediċina, jekk inti mort għand it-tabib pereżempju rid tistaqsih xi ħaġa naf qed tuġani rasi pereżempju, kif dawn il-kliem li huma minn lingwi differenti ħajġu bil-Malti. Issa l-app fiha lingwi differenti, fiha 5 lingwi, bil-Franċiż, Ġermaniż, bit-Taljan, bl-Ispanjol u bl-Ingliż kollha huma l-istess ammont l-istess kliem imma maqlubin kif jiġu bil-Malti biex ovvjament qed nippruvaw nilħqu għatta lingwi differenti għal-Malti. Xi tħobb tagħmel? Inħobb? L-iskop ewlieni tagħha huwa biex speċjalment it-tfal li jiġu minn pajjiż ieħor li forsi jħossuhom jisom differenti jintegraw faċilment aktar ma' sħabhom fil-klassi għaliex jekk inti taf almenu ċertu frażijiet, ċertu kliem sakemm tibda tidra l-lingwa sakemm tibda titgħallem forsi mal-bqija tal-klassi għandek dik ir-riżorsa biex inti tipprattika f'ċertu postijiet lil hemm mill-klassi. Jiena ħdimt traduzzjoni għaliex l-ewwel nett ġbart il-kliem minn oqsma differenti tal-ħajja u mbagħad għamilt traduzzjoni ħafna minnhom għamilthom jiena bit-Taljan, ġifieri Franċiż, Ingliż nafna minnhom jiena u wkoll tlapplajnu għax ta' xi persuni oħra biex għamilt it-traduzzjoni mill-Ġermaniż u mill-Ispanjol. Tista' tiġi aċċessata din l-app minn fuq il-pjattaforma tal-Android, tista' tintlab kemm fuq tablet u kemm fuq mobile, tista' titniżżel b'xejn għaliex hija sponsorjata mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu u jista' jaċċessa kulħadd. Għal ħafna minna, it-teleserje Il-Madonna taċ-Ċoqqa tibqa' stampata f'moħħna għall-oriġinalità tagħha u l-kontroversja li ħolqot. L-istess bħalma se tibqa' mniżla fl-istorja tat-teledrama Maltija. Albert Marshall, id-direttur ta' din is-serje, tkellem magħna dwar l-irwol tat-teatru bil-Malti fuq it-televiżjoni lokali. Il-ġrajja tal-Madonna taċ-Ċoqqa seħħet f'raħal remot f'Malta. X'aktarx l-ambjent kien għal bidu tas-sebgħinijiet. Essenzjalment, l-istorja hija dwar kif Karmenu Tarandu u l-familja tiegħu, il-mara u żewġ titfal żgħar, batew minħabba deċiżjoni ta' Patri Rafel kien imexxi l-Knisja tar-Raħal ħalli joħodlu r-raba da li kien lejxin tiegħu, ir-raba kien lejxin ta' Tarandu. U
L-idea kienet li dan mill-art li ikun ħal dal-bidwi iżejjen il-Madonna u jixtrila mant bid-diamanti u l-barbazzal. Imma il-konsegwenzi ta' kif dil-familja ġiet effettwata kienu traġiċi ħafna. U l-istorja tevolvi madwar tifla rebella ta' Carmenu Tarandu li tiddeċidi tivvendika ruħha mill-għaddeni li kienet ġarbet il-familja tagħha minħabba d-deċiżjoni tal-Knisja tar-Raħal. Kienu temi importanti ħafna għall-soċjetà ta' dak iż-żmien. Aħna qed ngħidu li l-Madonna taċ-Ċoqqa intweriet fl-aħħar tas-sebgħinijiet. Il-tema ewlenija waħda mit-tlet temi ewlenin kienet sew il-krua tal-fanatizmu. F'dal każ fanatizmu ekklesjastiku li kellu konsegwenzi koroħ fuq il-komunità tar-Raħal. Waħda mill-konsegwenzi ta' dal-fanatizmu kienet inġustizzja soċjali. U allura tema ewlenija oħra hija kif twettqu daw l-inġustizzi soċjali kontra familja li essenzjalment kienet tirrappreżenta il-batut fil-komunità. U t-tielet, tema importanti, l-element ribell ta' min bħal fil-każ tal-istorja tal-Madonna taċ-Ċoqqa Rita, il-protagonista, tiddeċidi li tisfida Raħal sħiħ li ovvjament minħabba l-fanatizmu reliġjuż kienet iżomm ma' Patri Rafel u allura kienet kompliċi fil-proċess ta' irda tal-paċi u relation tal-familja tal-Rita Rebella. Giuseppe Diaknu, wieħed minn neoralisti Maltin, flimkien ma' nies bħal Giuseppe Kuti, l-użu tal-Malti tagħhom mhux biss kien klassiku, imma wkoll kien b'saħħtu, dirett u awdaċi, kuraġġuż, għaliex l-idjoma tal-poplu kienet l-idjoma li biha Giuseppe l-awtur inqeda biex esprimi ruħu u jikkaratterizza dawn il-karattri ħajjin tiegħu li kienu essenzjalment xbija ta' kif jitkellmu il-Maltin ta' dak iż-żmien. Kien Malti mhux mirqum imma kif jitkellmu l-poplu u kien Malti idiomatiku għall-aħħar li intuża skont iċ-ċirkustanzi drammatiċi fejn kien meħtieġ. Il-prinċipju sagrosant li t-teatru, kemm dak għat-teatru, kif ukoll id-drama televiżiva u radiofonika, huwa mezz ta' kif wieħed jara x'demp il-far ngħidu bil-Malti, għaliex jekk tuża l-lingwa Maltija tkun qed tindirizza lill-poplu b'lingwaġġ drammatiku li għamel sens, li ikun xempju, ikun mera ta' x'jaħseb il-poplu, kif jaħs il-poplu u x'aspira lih il-poplu. Mela allura id-drama bil-Malti hija estensjoni tal-eżistenza ta' poplu. Għal-fatt li għadna qed nitkellmu illum wara iktar minn 40 sena minn mindu xandret dis-sensiela, jixħed li s-sensiela rnexxiela b'xi mod tħassel niċċa fl-istorja televiżiva tad-dram Malti. X'aktarx Giuseppe Diaknu li huwa l-awtur tal-Madonna taċ-Ċoqqa, minħabba li miss il-pols ta' nazzjon, il-Madonna taċ-Ċoqqa baqgħet tinstema' fuq fom in-nies sewa sew għaliex
għarxet jew weġġet nerv importanti tas-soċjetà Maltija. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsin Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.